Il-programm Kids huwa programm residenzjali mifrux fuq 3 snin għal tfal bejn is-7 u 13-il sena illi jkunu għadhom minn bosta esperjenzi negattivi minnu jkunu żgħar ħafna. Tfal bħal dawn jiżviluppaw problemi ta' mġieba u problemi relazzjonali u għalhekk dan il-programm mhux biss jgħinhom jindirizzaw ċerti trawmiet imma wkoll jgħallimhom jiżviluppaw ħiliet tal-ħajja ta' kuljum bħal kif jibnu relazzjonijiet ma' ħbieb oħrajn sabiex il-qudiem jikbru jiżviluppaw f'adulti li jkunu jistgħu jgħixu bl-aħjar mod fis-soċjetà. Il-manager tal-programm Kids, Deborah Francalanza, qalet li wara li t-tfal jidħlu f'dan il-programm residenzjali, kull tifel u tifla jiġu evalwati f'dak li għandu x'jaqsam ma' bżonnijiet emozjonali, fiżiċi, soċjali, edukattivi, psikoloġiċi u spiritwali. Nek ngħixu f'ambjent ta' komunità, ġifieri nippruvaw kemm jista' jkun noħolqu sens ta' familja illi nagħmlu l-affarijiet u l-attivitajiet kollha li tfal li jgħixu mal-ġenituri tagħhom jagħmlu ġieli jmorru l-iskola, nagħmlu attivitajiet id-dar, board games nilagħbu, nagħmlu ħafna attivitajiet fuq barra. Kif ukoll ikun hemm l-element terapeutiku, ġifieri jkollna l-involviment tal-psikjatri, kif ukoll tal-psikologi biex ikunu jistgħu jintervjenu, anke psikoterapisti biex ikunu jistgħu jintervjenu ħalli jgħinu l dawn it-tfal bl-aħjar mod. Il-Ministeru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal ser jagħti sirħan il-moħħ lill-Fondazzjoni Richmond sabiex tkompli toffri dan il-programm billi żied b'20% l-ftehim li diġà kien hemm bejn iż-żewġ partijiet għal finanzjament li jlaħħaq iż-2 miljun euro mifrux fuq 3 snin. Il-Ministru Michael Falzon qal li l-Gvern qed ikompli jibni relazzjoni b'saħħitha li għandu ma' dawn l-entitajiet bilan li jsaħħaħ is-sapport fil-komunità u faħħar lil ħaddiema kollha li qal iqisu lil dawn it-tfal daqs uliedhom u jagħtu l-massimu tagħhom sabiex jarawhom jirnexxu skont l-abiltajiet tagħhom waqt li jingħataw kull opportunità. B'kollox f'dan il-programm hemm 9 tfal.